Riċentament b'ħidma bejn il-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u l-Awtorità tad-Djar inqabad każ ta' abuż fejn proprjetà tal-Gvern tintuża għal skopijiet turistiċi. Dan mhux każ wieħed. Fil-waqt li l-Awtorità tad-Djar qed tindirizza wkoll frodi oħra li qed isiru minn terzi persuni. Dawn il-każijiet qed jgħadduhom lill-Pulizija l-aktar investigazzjonijiet. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes u li għalija kien hemm preżenti wkoll il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay. Għalina mhux se nittolleraw dawn huma nies illi qegħdin jabbużaw mis-sistema billi qed jitolbu depożitu lil persuni biex iweduhom xi post ta' akkomodazzjoni soċjali. Għalina dawn huma cowboys li mhux se nittolleraw, dan huwa frodi u jiena personalment diġà ħtart żewġ persuni fiħdel l-awtorità biex tinvestiga dawn l-allegazzjonijiet u tgħaddihom lill-Pulizija. 50 familja li jgħixu f'żewġ blokkok ta' akkomodazzjoni soċjali f'Teramija fis-Siġġiewi se jkunu qed jibbenefikaw minn riġenerazzjoni b'investiment ta' ftit inqas minn 300,000 euro. Il-Ministru Galdes qal li dan il-proġett ta' riġenerazzjoni huwa parti minn proġett akbar li se jkun qed jissarraf fil-manutenzjoni u tisbieħ tal-oqsma tad-djar kollha f'Malta. Bl-investiment totali matul din is-sena laħħaq iż-2,600,000 euro. Dan huwa investiment li se jkunu qed jibbenefikaw minnu 500 familja. Il-Ministru Galdes fakkar li apparti il-viżjoni tal-Gvern biex jiżdied l-istok tal-akkomodazzjoni soċjali ġiet intensifikata l-ħidma kontra l-abbuż fl-akkomodazzjoni soċjali u dan sabiex jiġi żgurat li minn dawn il-proġetti jgawdu minnhom minn vera huwa fil-bżonn. Bħal kull servizz soċjali ieħor, is-servizzi soċjali qegħdin hemm biex jgħinu l-batut. Allura meta dawn jiġu abbużati, mbagħad huwa fid-dmir tal-Istat li jieħu l-passi biex jiġbor lura s-serq li jkun sar. U allura maħnis se nifqu min-naħa tagħna anke min-naħa tal-Awtorità tad-Djar li tagħmel dak kollu possibbli biex dal-affarijiet ma jiġrux.